Il-Partit Nazzjonalista huwa partit li għandu viżjoni fit-tul bi programm elettorali miżawd bi proposti validi fosthom inċentivi fit-taxxa u inċentivi li promovu il-work-life balance. Waqt ir-rally fix-xara Għawdex iż-żagħżugħ Karl Sultana li għandu kumpanija fis-settur tat-teknoloġija stqar li llum aktar minn qatt qabel għandna bżonn Prim Ministru li jagħti direzzjoni lil dan il-pajjiż. Nemmen li Bernard Grek huwa dak il-lider li għandna bżonn. Bniedem umli u integru li jaħdem għal ġid komuni u jagħti valur lil kull ċittadin. Li għandu l-kuraġġ li jxammar il-kmiem u jagħmel dak li hemm bżonn f'konvinzjoni u mhux biex ikun populist. Li kapaċi jiffunzjona u jirnexxi strateġikament anke b'riżorsi limitati. U li kapaċi fl-aħħar mill-aħħar ukoll kapaċi jikkomunika il-viżjoni li għandu għal Malta. Fl-istess rally tkellem ukoll l-avukat Stanley Joe Portelli illi wassal appell qawwi liż-żgħażagħ biex jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista u jkunu messaġġiera ta' politika ta' tama. Il-Partit Nazzjonalista qed joffri viżjoni għal ġejjieni u qed ifassal mhux il-preżent, mhux ċekk ta' 100 euro, iżda il-futur tagħna lkoll. Dan huwa partit li jinsab lest biex jigverna, lest biex ifassal miegħek il-futur ta' pajjiżna. Huwa semma l-proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista għal Għawdex, inkluż investiment qawwi fl-edukazzjoni kif ukoll il-proposta li jinħoloq sptar ġdid. Għawdex bi Gvern Nazzjonalista se jgawdi wkoll mill-10 setturi ekonomiċi li l-Partit Nazzjonalista se jkun qed joħloq f'pajjiżna u għalhekk l-Lawċin u l-Maltin jixirqilhom Prim Ministru serju.